It-tfal tal-iskola Our Lady Immaculate għamu ftit aktar kmieni mis-soltu u nġabru fil-bitħa tal-iskola preparati biex jerġgħu jilqgħu fosthom lil kantanta li fit-tmiem il-ġimgħa rebħet lil Malta it-tieni Junior Eurovision. Destiny ma kienx tafx qed jistennija meta filgħodu marret lura l-iskola, iżda malli rifset l-adba sabet din il-merħba. Imdawra minn sħaba Destiny tajt grazzi kbira lil ħbib tagħha tal-iskola u tgħidilhom li din kienet rebħa tagħhom ukoll. Il-Junior Eurovision, apparti li rbaħtu jiena, rbaħtu intom kollha. Imma Destiny kienet qed tistenna dan kollu. Kont tafx ħassib. Le, jiena l-mami kull ma qalt li ħatilqak il-head fid-dining room. Hekk qalt li biss. Mbagħad ġejta hawnhekk insomma. Ġejta u tibda l-party. Miss Audrey Gallia, il-kap tal-iskola, eċitata aktar mit-tfal tal-iskola għal din il-merħba u Destiny tgħidilna li aktar qisha ħabiba tal-qalb tagħha milli kap tal-iskola. Tini support l-aħjar head li jista' jkollok ġifieri qed ngħid. Inqisha bħala ħabiba kbira parti l-head għax vera tissappортjani. Il-mada mila tħejji għal din il-merħba mir-rebħa fil-Junior Eurovision ta' nhar is-Sibt. Dak il-ħin stess bejt nissemmissjom għax inserta li t-tim li kella magħha wkoll il-vocal coach taħdemha u allura kont in communication magħhom kontinwament. Ixtieq wkoll li tuża biex tgħaddi messaġġ pożittiv iż-żgħażagħ ta' Tampara li ma jaqtawx qalbhom illi jkunu ferrieħa kif inhi. Wara din il-merħba Destiny iltaqat mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li fil-laqgħa tiegħu magħha faħħara għal konfidenza li wrid fuq il-palk meta s-Sibt li għadda rebħet lil Malta it-tieni Junior Eurovision fi 3 snin.